Għajnuna li laqdiet bħal Malta Red Cross tfisser aktar serħan il-moħħ għal poplu Malti wawċi kollu, mhux biss dan il-perjodu ta' sfidi kawża tal-coronavirus, iżda matul is-sena kollha. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt żjara fil-kwartieri tal-Aqda f'Pembroke. Irridu napprezzaw illi jekk nistgħu insostnu u nagħtu l-għajnuniet kollha neċessarji. Il-laqdiet bħal daw, il-Malta Red Cross partikolarment din nifhmuha f'mumenti fejn għandna letteralment emerġenza tas-saħħa, ikunu nistgħu wkoll iktar moħħna mistrieħ li jkollna għajnuna diretta immedjata lilin minn dak li jkun jista' jipprovdi b'mod ċentrali il-Gvern. Adrian Delija qal li qed imexxi żjarat bħal dawn biex il-Partit Nazzjonalista jkun jaf aktar anke dwar il-ħtiġijiet u l-isfidi li dawn laqdiet qed jiltaqgħu magħhom. Nistqar li kull darba li nintaqgħu iktar nitalmu u allura l-awareness u l-importanza tagħha. Akkumpanjat mill-kellim tal-Oppożizzjoni għal volontarjat Robert Kutajjar, il-kap tal-Partit Nazzjonalista sema aktar minant il-President tal-Fera Maltija tar-Red Cross Edward Kruppetta dwar il-mod li bih l-organizzazzjoni qed toffri riżorsi tagħha lill-awtoritajiet lokali tas-saħħa fil-ġlieda kontra l-COVID-19. Iżda din is-sitwazzjoni qed iżżid ukoll l-isfidi finanzjarji lil Malta Red Cross li bħal ħafna qdiet oħrajn rat tnaqqis qawwi mid-dħul tagħha u ftit li xejn għajnuna mill-Gvern. Minn barra l-ġlida kontra l-coronavirus, laqda timpenja ruħa matul is-sena kollha, fosthom anke billi toffri servizz fuq il-bajjiet b'tamir adekwat għall-art u anke għall-baħar. Barra minn hekk torganizzaw ukoll eluf ta' kursijiet fis-sena, iżda minħabba li bħalissa dawn ma jistgħux ikunu organizzati, id-dħul tagħhom naqsilhom drastikament. U għalhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna l-appell biex għaqdiet bħal Malta Red Cross ibbażata l-aktar fuq il-volontira jingħataw l-appoġġ kollu li jeħtieġu.